Lura flimkien għal-programmu xa kulħadd flimkien ma' Dr. Tony Sant, il-mistiden li għandi miegħi llum, vera nieħu pjaċir nisimgħu jitkellem fuq diversi affarijiet, ma inħossu ukoll li waħda mill-punti li l-iktar vera tispikka meta anzi għalaw Malta wkoll b'mod partikolari meta issemmi il-Tony il-fatt li irnexxielek konna qegħdin nitkellmu sa kważi 10 snin ilu, mhux kważi, is-sena d-dieħla 10 snin. Ikkrejajt port minn fejn ħarġu ħafna affarijiet li llum il-ġurnata mhux lilek biss imma l-ammont kbir ta' web users qed joffrilhom servizz up to date to the minute mhux biss għal darb'oħra in-nies lokali imma anke n-nies barranin. Din il-multimedia li hija tant tal-qalbek li bdejt sintendi inti imma finalment issa llum il-ġurnata hemm ħafna iżjed affarijiet involuti fiha. Fejn waslet illum il-ġurnata, f'liema punt qiegħda u anke x'kienet l-idea jekk iffulfiljajtx l-idea tiegħek li kellek fil-bidu li bdejta? L-idea tajjeb li wieħed jibda minn hemm x'kienet l-idea oriġinali. L-idea oriġinali kienet illi jiena aktar kmieni tkellimna dwar il-passjonijiet tiegħi u forsi anke l-affarijiet li jdejquni u jurtawni li semmejt jien qabel. Waħda mill-affarijiet li dejjem l-iktar urtawni li sakemm kont għandi ngħix Malta kienet id-dominanza tal-partiti politiċi fil-medja. U għalkemm ġifieri f'Malta għandna l-pluralizmu, jiena dejjem ħassejt illi ma kienx hemm biżżejjed vuċijiet illi mhumiex ġejjin mingħand partit politiku illi qegħdin jinstemaw. U forsi wieħed jgħidu qed jesaġera speċjalment il-fatt li aħna bħalissa qegħdin nitkellmu fuq stazzjon ta' partit politiku. Pereżempju, din hija l-ewwel darba jiena li qiegħed nidher fuq dan l-istazzjon u mhijiex imma ġifieri għax ma kienx hemm min forsi xtaqni nidher fuq dan l-istazzjon. Ma jiena għażilt, kienet għażla tiegħi. U jiena għażilt li niġi llum għax int. Ġifieri, mhux għax l-istazzjon, ġifieri jien ma ġejtx għax dan huwa programm fuq Net Television, jiena ġejt għax dan huwa programm ta' Klera Ġus. Ġifieri, seta' kien dan programm fuq stazzjon ta' television ieħor u kont niġi ma tagħmilx differenza. Grazzi. Ma dak għax issa, ma allura ir-reazzjoni tiegħi x'kienet? Wieħed jista' jkollu reazzjoni kważi li joqgħod dan jikteb fil-gazzetti u jipprova jidher fuq dawn l-istess stazzjonijiet u jgħid kontra u jagħmel u joħloq protesti u forsi jintrabat b'xi katina ma' Kastilja u ħafna minn dawn l-ispettakli. Tara l-spettaklu. Tara ġifieri ma kienitx l-erbattielek. Tara l-ewwel parti ma kienx daqshekk gravi, ġifieri kienet. Jew inkella jista' jagħmel azzjoni li hija xi ħaġa produttiva u kreattiva. Mingħajr ma jkun distruttiv. U jiena ħassejt għal-fatt li l-istudji tiegħi kienu qegħdin jindikaw li b'dak il-mod illi mezz kif nista' nagħmel dan huwa billi nipprova illi noħloq ambjent fuq l-internet illi fih jista' jitwassal ħsieb u tarif Malti illi mhuwiex ikkulurit minn partit politiku. Okay. Kwalunkwe partit politiku. U allura jfisser li anke l-kontributuri kollha li jiktbu dawn l-artikli blebda, mandom lebda parteġanizmu maħat. Le, ħajkollhom, ma jimpurtax, imma mhuwiex dak lan ewlieni. Tifhem kif mhuwiex dak lan ewlieni, le jiena pereżempju fuq il-websites ta' Malta Media ġieli aħna stidinna nies illi huma anzi minn partit politiku biex jiġu anke jagħtu kummenti tagħhom jew anke nirrapportaw biex qiegħed jagħmel u jgħid partit politiku. Jiena mhux qed ngħid illi il-partiti politiċi m'għandhomx l-importanza tagħhom f'soċjetà li mhijiex anarkika. Malta mhijiex anarkija, allura bil-forsi li tkollok partiti politiċi, kieku Malta hija anarkija kienet tkun post fil-fema tiegħi jisbaħ għax ma jkunx hemm partiti politiċi. Imma dina naf illi ftit hawn li jaħsbuha bħali u dawk il-ftit li jaħsbuha bħali jgħidulhom imġiene. Issa l-ftit li jaħsbuha bħalek u l-fatt li bdejt dit-tip ta' idea ħadmet 10 snin u hemm is-suċċess u kif. Okej, ejja nikkonċentraw fuq x'ħadem. Ejja nikkonċentraw fuq x'ħadem u kif żviluppa sabiħu. Sabiħ il-pożittiv. Tara fejn iġi għandek jinkle. Għax jinek. Appuntu. Għax minn hemm mbagħad nimraħ jien. Min-negattiv noqgħod newden u newden u newden. Ma li kien xi ħadd ieħor jipprova joħroġ lin-negattiv u kif jagħmlu l-partiti politiċi lil xulxin. Iffokka fuq dak li ħadem. U fil-fatt ħanaqbad fuq dak li ħadem għax 10 snin u f'10 snin l-ammont ta' mhux biss nies li jihitjaw il-websites ta' kuljum żdied imma anke l-ammonti ta' servizzi li qed jingħataw u kif qed tkompli tiżviluppa inti permezz ta' dan. Jiġifieri għajd li ftit fuq dak fejn isejra bħalissa. Maltamedia.com illi huwa s-servizz prinċipali illi noffru aħna huwa servizz tal-aħbarijiet.
illi dejjem qiegħed jissaħħaħ fis-segwaċ li għandu, illi mhuwiex xi servizz illi f'Malta jaf bih kulħadd. U allura aħna nistgħu nagħmlu li rridu mingħajr ma għandna xkiel żejjed. Daka miexi u qed ikompli jiżviluppa. Servizz ieħor bħalma hija pereżempju aboutmalta.com. Din hija libsa ġdida għall-eqdem website Maltija li teżisti fid-dinja. Dina kienet website li oriġinarjament kienet inħolqod minn ħabib tiegħi il-professur Grazio Falzon, illi bħali huwa Malti illi jgħix barra u illi ilu ferma aktar minni jgħix barra minn Malta. U dana madwar 14-il sen ilu ħolo din il-website illi kienet magħrufa ta' kizbin bħala Grazios Malta Virtuali, jiġifieri il-Malta Virtuali ta' Grazio, u biżmien dina għalli dina ma tistax tibqa' mhux ta' Grazio wara kollox dina in-nies. U dina mimlija links għal websites oħra u affarijiet oħra Maltin, u dik allura dejjem tikber. Sa dan it-tant anke aħna isseħibna ma' nies oħra li għandhom din l-istess tip ta' passjoni illi għandna aħna, u għamilna pereżempju flimkien mal-Malta Weather Services il-maltaweather.com. L-istess għawdex gozoweather.com pereżempju. Ma' min huwa akkani tal-futbol maltafootball.com. U dawn tista' ssibhom kollha billi tmur fuq maltamedia.com, imma jekk tmur fuqhom fuq l-oħrajn, issib ukoll ir-referenzi lura għall-aħbarijiet tal-ġurnata illi jkunu ħerġin minn fuq maltamedia.com. Jiġifieri, allura hawnhekk se jidħol tidħol il-mistoqsija tiegħi. Għalfejn ma jafx biha kulħadd, din mhix xi ħaġa li jista' jsir jaf biha kulħadd u jista' jagħmel użu minnha kulħadd, u t-tieni mistoqsija. Qed nitkellmu fuq għal Malta biss għax kif tidher għalija didna tista' tiġi applikata għal kull persuna li jirfess jew jinteressa ruħu fuq Malta. Mondjalment, le? Le, hemm diversi modi kif wieħed isir jaf b'oġġett u xek. Inti jista' jkollok billboard li qiegħed jinnaf hawnhekk aħdej il-bombi pereżempju jew l-imsida jew il-marsa, ġifieri f'postijiet fejn jgħaddu ħafna nies, u inti ssir taf bih oġġett jew inkella tara reklami f'mezzi oħra tax-xandilu tal-medja, imma hemm il-mod ukoll li bniedem jgħid lil ieħor. U meta bniedem jgħid lil ieħor, jien nemmen li l-kwalità ta' relazzjoni hija ferm aħjar. Għax jiena mhux sempliċiment qiegħed nipprova nilħaq il-massa. Jiena eżatt mhux ġifieri bħal xi ħadd li jrid ibih ħafna jew nkella bħal xi ħadd li jrid il-voti. Jiena li interessani huwa li bniedem l-oġġett jieħdu għax hu, għax iridu. Mhux għax m'għandux għażla oħra, jew nkella għandi tnejn u wieħed ngħid ma dan inqas ħin mill-ieħor, wieħed trid tieħu mela ħanieħu dan għax dan inqas ħażin mill-ieħor. Ok, fimtek, tajjeb ħafna. Dik filosofija li toġobni u nemmen illi in the long run jekk tkun bniedem paċenzjuż biżejjed, il-rispons kif attinti sa jkun iktar b'saħħtu għax anke meta bniedem imbagħad daħal fiha għal raġuni mhux għax ġiet sfurzata lilu minn griżmejħ u kellu ċans jaħsibha u jażel jagħmel d-deċiżjoni tiegħu, allura il-probabilità hija li se jkompli. Ħafna nies minn barra kif attenti, ġifieri aħna kull xahar dawn il-websites li semmejt iżuruhom madwar 350,000 ruħ. Kull xahar. Jiġifieri mamma mija qed nitkellmu fuq. Mhux kollha minn Malta naturalment, ġifieri għandek madwar ftit aktar bil-nofshom milli ġejjin minn Malta. Ton sfortunatament ħarab il-ħin. U m'għandix dubju hekk jagħmel. Hekk jagħmel is-soltu, ġifieri kważi wasalna fit-tmiem imma xtaqt illi nitkellem ftit fuqha u anke forsi qabel ma nispiċċa hawnhekk il-viżjoni tiegħek fuq l-internet. Fejn qed taraħ sejjer? Jiena nista' ngħidlek fejn sejjer jien. Ok, ngħidlek fejn sejjer. Fil-ġimgħa tal-Eurovision immur Helsinki. Allura l-internet se jiġi miegħi. Hemm dik ukoll li m'għadna xejn. U l-internet se jiġi miegħi permezz ta' eurovisionmalta.com. Eżatt. Li hija parti wkoll qed tifhem kif. U kont qed tgħidli li dik hija waħda minn l-iktar sites li jżuruha nies f'dan il-perjodu. Fil-perjodu tal-Eurovision tiġbed ferm aktar attenzjoni milli jiġbru l-websites kollha f'daqqa l-oħra. Eżatt, jiġifieri x'taħseb li għalfejn, għaliex ir-raġuni? Għax għalkemm in-nies li huma fil-medja u jmexxu l-medja f'pajjiżna forsi għadhom ma ntebħux biżżejjed, l-internet huwa xi ħaġa li daħlet ferm aktar milli wieħed forsi jimmaġina. Għalkemm in-nies għadhom jaħsbu li l-gazzetti huma importanti aktar mill-internet. Jien mhux qed ngħid li l-gazzetti mhumiex importanti, imma l-internet huwa tal-anqas importanti daqs il-gazzetti pereżempju, jew importanti daqs affarijiet oħra fil-qasam tal-medja. It-trends l-Ingilterra pereżempju kif huma?
Il-trends l-Ingilterra biżejjed tara li matul is-sena li għaddiet, ġifieri fl-2006, għall-ewwel darba fl-istorja tal-medja illi tgħix mir-reklamar, l-ITV, li huwa l-ikbar stazzjon indipendenti fl-Ingilterra, għall-ewwel darba ma kienx l-aktar organizzazzjoni li jagħmel flus mir-reklamar, imma kienet kumpanija tal-internet minflok, il-Google. Wow.